4 xhur wara li l-istudenti tal-Istitut tal-MCAST, tal-Business Management u l-Kummerċ għadu għall-eżamijiet, sat-Tlieta filgodu kienu għadhom rċivewx ir-riżultati tagħhom. Is-sitwazzjoni saret waħda inkwetanti ħafna hekk kif ir-resits tal-istess eżamijiet huma skedati għax-xahar id-dieħel. Dan ifisser li min sar jaf li m'għaddix mill-eżami għandu inqas minn xahar biex jipprepara għar-resits. L-istorja kienet ikkonfermata mid-direttur tal-istess istitut li f'kummenti lil The Insider talab skuża u wiegħed lil dawn l-istudenti affettwati li s-sitwazzjoni se tiġi rimedjata minnu fih. Fil-kummenti tiegħu ma' dan is-sit immexxi minn għaqda indipendenti tal-medja fih dan l-Università ta' Malta, id-direttur qal li għaddejja ħidma minn koordinaturi vokazzjonali u uffiċjali oħra biex isiru mill-aktar fis possibbli xi korrezzjonijiet oħra illi għadhom pendenti. Dan minn barra li saru modifiċi fis-sistema biex din is-sitwazzjoni ma tirrepetix ruħha. Fost dawn il-letturi se jitħallew jibdew jibgħatu r-riżultati lill-istudenti la darba dawn ikunu verifikati internament. B'hekk se titnaqqas il-burokrazija u l-ħin sabiex ir-riżultati l-ewwel jgħaddu għand l-amministrazzjoni qabel jgħaddu għand l-istudenti. Minkejja dan l-istudenti affettwati ilmentaw fi gruppi fuq Facebook li ma natawx rimedju u li anke jekk ir-riżultati tagħhom joħorġu fl-immedjat xorta waħda fadlilhom żmien limitat biex jippreparaw għar-resits.